Joseph Muscat qal li kritika li Gonzi-PN ħareġ jagħmel fl-aħħar sigħat dwar kontijiet tal-ilma tikkonferma kemm huma gravi il-problemi li jeżistu llum fit-tmexxija tal-pajjiż. Li pajjiżna aktar minn nofs il-produzzjoni tal-ilma ġejja mis-sistema tad-desalinizzazzjoni, ir-reverse osmosis, li hija waħedha l-akbar konsumatur ta' dawl f'Malta. Allura bil-fors li meta tnaqqas il-prezz tad-dawl qed tnaqqas il-prezz tal-ilma. Il-mexxej Laburista qal li jekk wara 25 sena fil-gvern Gonzi-PN għadu ma femx dan għandu problemi gravi. Joseph Muscat semma kif waqt li Gonzi-PN jiftaħar biċ-ċertifikati li suppost ingħata mill-gvern, il-Partit Laburista beda jirċievi dawn iċ-ċertifikati mill-oppożizzjoni wara l-pożizzjoni responsabbli illi ħad dwar il-budget. U l-Aġenziji tar-ratings ftit tas-sigħat wara ħarġu l-analiżi tagħhom. Dan m'għandniex l-ebda tip ta' influenza fuqhom aħna, jgħiduha kif iħossuha. L-Aġenzija Fitch qalet m'hemm l-ebda periklu għal Malta għaliex waqa' l-gvern. Imma kwalifikat għaliex m'hemm l-ebda periklu għal Malta. Qalet m'hemm l-ebda periklu għal Malta għaliex l-oppożizzjoni qed timxi b'mod responsabbli li sserraħ moħħ l-investituri kollha kemm huma. Joseph Muscat qal li mhux minnu kif qed jgħid Lawrence Gonzi li wara 5 snin qed jagħti lill-poplu pajjiż iktar b'saħħtu. Bil-fatti il-paga medja reali fl-aħħar 5 snin naqset b'aktar minn 8 euro fil-ġimgħa waqt li dawk f'riskju ta' faqar żdiedu b'10,000. Għal Gonzi-PN bidla fid-direzzjoni hija perikoluża għal Joseph Muscat, iżda dak li ġara fl-aħħar jiem jikkonferma l-bżonn ta' bidla fid-direzzjoni. Ħarsu lejn il-qasam tal-ġustizzja. Jien meta smajt bl-avvenimenti tal-aħħar jiem, is-sentiment li ħakimni kien wieħed ta' rabja. Li qed il-poplu Malti ma jixraqlux hekk. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun li konna sitwazzjoni wara 10 snin back to square one. Gonzi-PN kellu ħafna kliem dwar riformi fil-qasam tal-ġustizzja, iżda l-unika riforma li wettaq kienet dwar il-pakkett finanzjarju, meta kien hemm bżonn ta' riforma ferm ikbar. Huwa għalhekk li gvern ġdid sa tmiem is-sena d-dieħla jagħmel riforma li tkopri mill-ħatriet tal-ġudikatura sal-operat tal-istess ġudikatura. Kull min jmur il-qorti ikun ċert li qed jieħu ġustizzja. U dan kollu hemm bżonn li nagħmluh anke b'rispett lejn dawk il-maġġoranza enormi tal-ġudikanti li jagħmlu b'xogħolhom b'lealtà u b'rettezza.